Stimi l-ewwel kwart ta' din is-sena juru li kien hemm tkabbir reali fil-prodott domestiku gross ta' 4%. F'termini nominali tkabbir kien ta' 6%. Dan ifisser il-prodott domestiku gross saħaq l-1947 miljun euro. Id-differenza bejn tkabbir reali u nominali hija dik li ċ-ċifra ta' tkabbir reali tkun ikkunsidrat l-impatt tal-inflazzjoni. Dan it-tarif jirriżulta minn statistika tal-Uffiċċju Nazzjonali tal-Istatistika għal perjodu ta' bejn Jannar u Marzu. Dan huwa l-akbar tkabbir fl-ewwel kwart tas-sena sa mis-sena 2012. Il-Ministru tal-Finanzi Edward Cicluna reaġixxa għal din l-istatistika u qal li dawn ir-riżultati huma frott tal-viżjoni tal-Gvern li jwettaq riformi strutturali. Kien spjegat ukoll li tkabbir ekonomiku huwa riżultat ta' żieda fil-fiduċja mill-konsumatur, rati ta' qatt storikament baxxi u kapaċità tal-akkwist li qed tiżdied. Fil-fatt fl-ewwel kwart ta' din is-sena l-konsum privat żdied bi 23 miljun euro meta mqabbel mal-istess perjodu tal-2014. Iċ-ċifri juru li tkabbir ekonomiku kien mifrux fuq kull settur tal-ekonomija, fosthom il-finanzi u l-assigurazzjoni, is-settur professjonali, xjentifiku u tekniku u dawk tal-proprjetà. Jirriżulta wkoll li kien hemm żieda ta' 46 miljun euro fil-profittabilità tan-negozji u l-kumpaniji.